L-istudju juri li 2 minn kull 3 għalliema jħossu li dawn ir-riformi ħallew impatt negattiv fuqhom. Iħossu wkoll li l-mod li bihom qed jiġu implementati mhux raġonevoli. 4 minn kull 5 għalliema qalu li ma kinux ikkonsultati sew dwar ir-riformi u li l-ilmenti tagħhom qed jaqgħu fuq widnejn torox. Kważi l-għalliema kollha qalu li qed ikun hemm ħafna tibdil f'daqqa. 2 minn kull 3 ma jaqblux li tneħħa l-streaming u l-maġġoranza qablu mad-deċiżjoni li jkun hemm streaming għal suġġetti partikolari. Kważi 3/4 tal-għalliema qalu li ma ġewx imħarġa kif suppost biex jgħallmu klassi ta' studenti b'abiltajiet imħalta. Kważi nofshom qalu li hemm rivalità bejn il-kulleġġi li ma toħloq l-ebda ġid. Fuq nota pożittiva nofs dawk intervistati jgħidu li s-sistema tal-kulleġġi ġabet aktar kooperazzjoni bejn l-iskejjel, bl-iskejjel iħossuhom aktar inklużi. Iżda kważi 3 minn kull 5 għalliema ma jħossuhomx aktar sodisfatti bix-xogħol tagħhom minn 5 snin ilu.